لو كانوا جو مالتا فوق استدينا تا شهات انجليز اللي كان انترسات حفنا في الكولتورا كم كنا كم داما مالتا و ما كانوا شافوا سي سيبوا مالتا però kien hawn komunità li laqathom u dawritom ma' Malta hawnhekk. L-ewwel żjara li għamlu f'Malta kienet xi erba' ġimgħat. U għadu fir-Rabat f'Għawdex, frazzett f'Għawdex fix-xara u anki l-Isla. U waqt din iż-żjara f'Malta l-iskop kien li dawna laqgħuhom artisti Maltin biex ikun hemm dik il-firxa ta' idea għax il-Maltin l-artisti Maltin kienu daqsxejn limitati ma kenux jiltaqgħu esposti għall-arti barranija. U dawna l-iskop ta' dal-Ingliż li ġabhom hawn Malta kien li laqgħuhom artisti Maltin però fl-istess waqt li jkunu hawn Malta dawn ipinġu u jiskeċċjaw u skeċċjaw ħafna. U fil-fatt anki qabel ma telqu l-Malta l-ewwel żjara li għamlu f'Malta daw kienu għamlu esibizzjoni żgħira u reception fil-flat fejn kienu qed joqogħdu fl-isla biex juru x-xogħol tagħhom. Uħud mix-xogħol tagħhom kien baqgħu Malta. Kienu stabbiliti f'pajjiżhom diġà. Fil-fatt kienu jgħalmu fir-Royal Academy u fil-kulleġġ tal-arti Londra u Mary Fedin partikolarment kienet l-ewwel mara li bdiet tgħallem hemmhekk il-tpinġija. Meta marru lura f'Londra, daw l-iskeċċes li kienu għamlu hawn Malta żviluppawhom f'pitturi. U partikolarment Julian Trevelyan ħareġ dik li nsejħula il-Malta Suite. X'inhi Malta Suite? Malta Suite hija the first Malta Suite. Etchings, sit etchings li fuq ta' pajsaġġ Malti minn fuq id-disinji li kienħa meta kien hawn Malta. Daw tant kienu intoġbu li f'ħakkatajn daw inxtraw kollha. Daw l-etchings, dawn l-etchings kienu ta' edizzjoni ta' ma nafx 25 jew 50, però kollha nbigħu. Xi ħadd Malta qalhom isma' dawk l-etchings li kontu għamiltu dik il-Malta Suite kien tant kienet tajba li nixtiequ li tagħmel sezzjoni oħra u għandna allura s-second Malta Suite. Ukoll kienet suċċess. Illum dawn il-letchings huma popolari ħafna, fis-sens popolari huma mfittxija ħafna, iġibu ħafna flus ukoll min ikun jista' jakkwistom u għandhom valur storiku immens tajjeb. Ħafna drabi kienu jmorru jgħixu għawdex u kienu iħobbu jpinġu pajsaġġ u affarijiet li huma li kienu jgħixu Londra ma kinux imdorrijiet jaraw. Il-ħmir, il-karettun, il-mos, il-naċ, daw kienu iffissati fuqhom u allura għandhom ukoll valur ta' kif kien il-pajsaġġ Malti u Għawti f'dak iż-żmien. Anki pereżempju Julian Trevelyan partikolarment kien skeċċja ħafna il-barriri Maltin. Ħaġa li mhix normali, x'raf il-barriri Maltin. Xi ħaġa li żgur u ma kienx sera l-Ingilterra il-barriri Maltin kif il-Bennej kien juża it-tarjola biex itella l-ġebel, kif kien idawwar iċ-ċangun biex għandu sensi ta' dawn l-iskeċċes. Allura mhux biss huma arti intriki irfinuta, imma wkoll għalina l-Maltin fiha storja importanti. Ġew xi darba oħra fl-80s u mbagħad Julian Trevelyan miet fl-88. U kien twilet fin-1910 u miet fin-1988. Fil-waqt li Mary Fedin għexet għal sa 96-97 years, twildet fin-1915 u jiena kont kelli xort li niltaqa' magħha ftit qabel ma mietet xi sena u nofs qabel ma mietet u kelli kont għamiltilha intervista interessanti wkoll. Ix-xogħlijiet tagħhom illum iġibu ħafna flus fl-auction houses Ingliżi. Naf li kolletturi Maltin ifittxuhom ukoll, partikolarment dawk il-pitturi fejn għandek xeni Maltin u l-valur tagħhom dejjem qiegħed jiżdied. Il-valur qed nitkellem finanzjarju, però għalina l-Maltin il-valur storiku tagħhom huwa ħafna ħafna iktar importanti.